ey Aziz hanım le cocktail. Fittix korri filosofi u poeti, x-mistoqsija lilhom staqsej, x'inhi l-imħabba kbira ta' zaza, x'inhi? Nitweġiba f'qalbi ħassej. L-imħabiba tgħu besu kisser, ħadar il-qalbek tmiss u li sejħula kiss. Imħabibi u saħel waqt sokkor li jimbuttaw għax ftejn waqt li nagħlula jgħid u waqt li l-qalb ittambar bil-ħerqa u tħoss il-fini jikbu bin-nar. Sew jekk tingħata ċar jew bis-serqa fin-nofs tal-lejla. Sibt il-freaks, hells, angels, ul-hippies Lil-min? U mistoqsija li l-om staqsejt X'tek? L-istess tweġiba dejjem ħadd minnhom X'inhi? U mbagħad fi klim dawn kollha jinġejt Imħabiba ġobelso kisser ħaġa li l-qalbek tmiss u li sejħula kiss Imħabiba u saħel waqt sokkor Hoss il-vini jikku bin-nar Sew jekk tingħata ċar jew bis-serqa Fin-nofs tal-lejla fl-eqel tan-nar L-imħabiba ġobel sa-kisser ħaġa li l-qalbek tmiss u li sejħula kiss L-imħabiba u saħel waqt sokkor li jimbuttaw għax ftejn waqt li nagħlula jgħid kemm l-Italjani u kemm l-Ispanjoli il-Ġermaniżi Maltin u Ħamxin saqsejthom kollha x'jifhmu bl-imħabba u t-tweġiba tagħhom